Kien l-ħabta ta' 9:15 ta' 3 filgħaxija li Christopher Bartolo ħareġ mill-faċilità korrettiva ta' Kordin u sabu jilqgħu is-sieħba tiegħu Rachel u membri tal-familja tiegħu. Viżibilment emozzjonat, Christopher Bartolo ta' l-ewwel reazzjonijiet tiegħu għal ħelsien temporanju mill-arrest. Minn blak li ma stennejtx di. Ma nafx. Ma nafx sambanni, sorry. U spjega kif sar jaf bl-aħbar. Ġemblu li biex imur f'uffiċċju tal-Maġġura, għadu li biex qed tistennew karti mill-President ġej. Tom ġara jiena. Tom nistanċem tfajla għal tagħmel xejn, taqra karti u firma u nimxu minn hemm. Bqajt bla kliem dak il-ħin. U kif se tkompli ħajtu? Skola fil-ħodu, għazlu skola, żgur. Issa nimxu minn hemm. Ħamis btar, nibdew nerġgħu naqbdu rutina. Thank you li kulħadd, kull min kellu x'aqsam mal-istorja. Ftit tal-ħin qabel ma' Christopher Bartolo ngħata ħelsien temporanju mill-arrest, is-sieħba tiegħu Rachel Borg flimkien mal-avukat tiegħu Franco De Bono taw kummenti esklusivi dwar din l-aħbar waqt intervista fuq il-programm Net Live. Kienet karba umanitarja fl-aħħar mill-aħħar. Minn hawnhekk nixtieq nirringrazzja lil kulħadd għax kulħadd kien warajja l-ħaġa. Għadni ma nistax temmen naħseb seħħet ġustizzja llum. Min-naħa tiegħu l-avukat Franco De Bono li beda jsegwi l-każ fi stadju ta' appell stqarr li l-ġustizzja għamlet rebħa importanti u ringrazzja lill-President ta' Malta, il-Ministru tal-Ġustizzja, il-Kabinett u anke il-Kap tal-Oppożizzjoni. Nirringrazzja wkoll il-Dr. Adrian Delija illi ħa interess partikolari f'dan il-każ, tkellimt miegħu għalli li anke hu stess tkellem mal-President. Nirringrazzja lil Jason Azzopardi li kiteb pubblikament ukoll favur dan il-każ u lil dawk il-persuni kollha illi urew interess tal-każ umanitarju. L-istess għamlet Rachel iktar tard fil-għaxija ftit wara li Christopher Bartolo inħeles mill-ħabs. Nixtieq nirringrazzja lil kulħadd, il-President, il-Kabinett kollu, kif ukoll il-Kap tal-Oppożizzjoni għaliex wera appoġġ ukoll Adrian Delija, il-kulħadd nixtieq ngħid għax kulħadd ta' is-sem tiegħu fuq din il-kawża umanitarja. Chris Bartolo ħareġ mill-ħabs wara l-Kabinett iddeċida li rakkomanda lill-President ta' Malta biex jingħata ħelsien temporanju pendenti d-deċiżjoni tal-appell tiegħu quddiem il-Qorti tal-Appell Kriminali. Fl-istqarrija maħruġa mill-Ministeru tal-Ġustizzja 3 filgħaxija intqal li dan il-parir ingħata wara li ġew ikkunsidrati ċirkostanzi speċjali li huma partikolari għal każ tiegħu u wara li l-Kabinett fittex parir mediku indipendenti. L-isqarrija temm li dan il-ħelsien mill-arrest temporanju u suġġett għal diversi kondizzjonijiet fosthom li ħlief għal ċerti ċirkostanzi partikolari Christopher Bartolo m'għandux jirtira mir-residenza tiegħu.